Grupp ta' studenti tas seminarju li qegħdin fl-10 sena ħasbu li jtellaw inizjattiva tal-logħob bil-ballun sabiex iqajmu għarfien dwar l-importanza li wieħed jgħin lil dawk inqas ix-xurtjati minnha. Dan jekk kif ninsabu biss ftit tal-jiem il-bogħod mill-maratona tal-missjon. Jamie, Luigi, Matteo, Edim u Mattias, 5 studenti li attendu l-iskola tas seminarju tal-Virtu, spjegawna xi tfisser għalihom il-missjoni. Bħal Alla u Ġesu għalmuna ngħinu lin-nies. Aħna għandna nagħtu ċertu affarijiet, ċertu bżonnijiet li aħna nsibu for granted lil nies li m'għandhomx. Inti minn dak li taqla tagħti lura lil dawk in-nies li m'għandhomx daqshekk. Nkunu grati għal dak li għandna bħalma fl-aħħar mill-aħħar għamel Ġesu. Nagħtu lil min għandu bżonn. U allura, kemm huwa importanti li ngħinu lil dawk li jinsabu fil-faqar. Mhux kulħadd għandu x-xorti li jgħix ħajja bħal tagħna. Dawn in-nies m'għandhomx il-rikkezzi u l-affarijiet li għandna aħna. U naħseb in-nies li jistgħu jgħinhom billi jagħtu donazzjoni, jitolbu għalihom u anke pereżempju ma jaħlux ċertu affarijiet li dawn in-nies għandhom bżonn fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Nagħtu minn dak li għandna u forsi anke l-ħin tagħna. Għandna ngħinu l dak li jkun dawk li nqasu ma' xortjati minna. Tagħti donazzjoni li emmolaw u fejn tara persuna fil-bżonn tagħmel dak li tista' biex tgħinu. Dan il-grupp tal-Kunsill tal-Istudenti tellaw din l-inizjattiva flimkien ma' Father Jean-Claude Xkembri. Aħna ġejna kkuntattjati minn Missio Malta biex ngħinuhom f'din l-inizjattiva anke biex jippromovu l-maratona ta' ġbir ta' fondi li għandhom fil-weekend li ġej. U ħsibna li parti minna tkun l-tfal tal-Student Council u anke uħut minnhom tal-Eko Skola naqduhom isu floba żejra biex jilabu flimkien jirriflettu flimkien dwar il-missjoni u fl-istess ħin jagħtu l-kontribut tagħhom waqt din il-missjoni wkoll waqt il-maratona tal-missjoni billi jippromovuha. Fid-9 ta' Marzu se tkun qed issir il-maratona ġbir ta' fondi minn Missio b'riż dawk fil-bżonn, kif spjegatilna Nancy Camilleri. Permezz tal-isport qed nuru għaqda, qed nuru solidarjetà, qed nuru li aħna mhux nagħtu biss imma qed nirċievu wkoll. Din hija parti din l-iskola għamlet ħafna attivitajiet għal dan il-għan, ilhom sejrin minn Diċembru li għadda anke biex jagħmlu bir, il-maratona ħatkun qed tgħin l-Uganda, speċjalment ħat tikfoka fuq il-pajjiż tal-Uganda, se nagħmlu l-bjar, nagħmlu l-iktar skejjel, se ngħinu fl-isptarijiet ukoll, u anke nisponsorjaw xi tfal li ma jistgħux jaffordjaw imorru l-iskola. Din il-maratona li għandha it-tema Inti tista' tgħin ser tkun imxandra b'mod dirett bejn 11 ta' filgħodu u 11 ta' bil-lejl inkluż fuq Net Television. Missio Malta qed tiġbor fondi biex twettaq proġett ta' borehole qrib villaġġ u skola fl-Uganda biex in-nies li jgħixu hemmhekk ma jkollhomx għalfejn jaħlu 9 ġurnata mixjin għall-ilma u b'hekk ikunu jistgħu jattendu l-iskola.